il-metodi speċjali kif ħajrna xielek 21 raġuni ddaħħalhom fiha. Eżatt, mela tkellimna fil-ġimgħat li għaddew ġan fuq dak il-21 raġuni għalfej għandna nibdew nagħmlu xi ħaġa minn issa. U llum għax kien hemm inqalli jisma' ma jiena faċli tgħidha illi bġebla waħda tolqot ħafna safar, imma dik il-ġebla jiena kif ħanitgħallem inwaddaba u liema tip ta' ġebla ħanażel biex tolqot. Jekk tajba nista' nikkonfermalek illi Lawrence Borch, il-floor manager tagħna ruħi, skużani. Jinsab determinat illi juri s-six-pack tiegħu. Eħe, li qatt ma qalliek. Le, għaddikjarat. Għallilek jiġifieri. Iddikjaraw id-dnija fil-bidu tal-programm. Eżatt, tant naħseb hija sinċira l-ħaġa minn naħa tiegħu li telaqlem jiġri. Anyway. Jekk tagħmilha imma tkun qed jirnex taf x'inti tgħidu, tkun qed jirnexxek tikkonvinċi blata ta'. Ekku, blata sod ħafna tifel, Sod mhuwiex tagħmel rassa. Mill-qiegħder hekk. Karattru forsi sod? Laqqas. Kieku jibda jitrenja kuljum. Imma mill-informazzjoni li tasalli, illi le bħal meta għandek kamoxxa tiderek, ma batta fasa. Ġifieri da jaħdem miegħek sponza. U l-messaġġi jibgħathomlok ma' xi ħadd ieħor qed nifhem sew? Le, da jaħdem miegħi jiddeverti ma' ħadd ieħor ma' min jiddeverti waslu l-informazzjoni. Tara tajjeb wis, miskin. Ġifieri laqqas. U sorsi informati tajjeb. Laqqas fil-free time dan raġel ma jista' jesprimi ruħu naqra. Fil-free time jesprimi ruħu ħafna. Imma qed ngħidlek illi waqt li qed jesprimi ruħu, jekk int kapaċi tikkonvinċih illum jurina s-six-pack. Fidej. Mela jalla daw il-5 metodi ħajjnu lilu u lil kull min qed jarana. Bħalu għaw Biżibilju. Naqblu. U l-ewwel waħda ħadkun ġan illi inti tittajt isma' jiena kif jien m'għadniex komda, m'għadniex komdu, xbajt. Jekk inti kif inti llum, int kif int kuntent, iċ-ċans enormi huwa li m'intix ħadd inbidel għall-aħjar sewwa għall-artista. Għall-aħjar jekk tgħidulek kif jiena tajba, dik diġà mentalment inti qed tibblokka lilek innifsek milli tagħmel il-progress. Jiġifieri hekk tgħidu iwa u ngħaddi hekk. Ara, 21 kif inhi ġan. F'dal-pajjiż għandna kollox. Issa, jekk ma jkunx hemm nies ambizzjużi illi jgħidu isma' jiena ħanġib eżempju jien naf b'hotel ħanifetta. Jien għandi hotel wieħed u kuntenta li jien xi rridu stress żejjed għalfejn għandi nespandi lew, ninżid lew, ninżid lem. Kieku l-ekonomija tal-pajjiż ikkorreġini jekk żbaljata x'wara fil-politika. Ħadistaġna xkulħadd jgħid kuntent kif jien xi rid iktar għandi hotel. Imma hemm nies ambizzjużi li jgħidu le. La jiena kapaċi niftaħ hotel wara l-oħra pereżempju ħajkolli inħoss illi minix komdu hotel wieħed. Ekku. Mela jekk inti komdu, ħatibqa' fejn int. Jekk m'intix komdu, dak l-ewwel baż biex tinbidel. Mela number 1, is-suġġett tagħna huwa x-xaħam. Billi inti tajt hemm minnu eħxen minni, m'inti ħassolvi xejn. Inti trid tajt jiena dejjem ħansib minnu eħxen minni u minnu iktar fil-figer minni. Jekk jiena ħanibqa' komda kif jien minix se ninbidel. Jiena rrid ngħid isma' jiena kapaċi ikolli ħafna inqas xaħam, jiġifieri nkun ħafna iktar pulita, iktar ċatta, biktar enerġija u iktar pożittiva. U l-insib aktar ħwejjeġ pereżempju x'nilbes. Apparti minn hekk, ħammur għand it-tabib u rridu jgħidli hawn kollox klier għandna, prosit, kwalunkwe ħaġa li qed tagħmel ibqa' għamilha. U hawnhekk għaqatlek żewġ affarijiet daqqa ġan. L-ewwel waħda kienet don't be comfortable, ma tibqax komda kif inti. U number 2, reimagine yourself isejħula. Immaġinak inti kif se tkun. Mela tajjeb li nitilqu mill-punt li jisma' jiena m'iniex kuntenta kif jien, però kif nixtieq illi nkun. U dak ġan, iktar ma jkollna dettalji, aktar aħjar. Jien għadni kemm semmajtlek eżempju. Mela li pereżempju għal-mod tal-kelma immur ħanut tal-ħwejjeġ u kull ma nixtieq is-sajżis tiegħi normalment ħansib. Għax minnu akbar fis-sajżi jgħidlek ġan. Diffiċli biex ninvestu lin-nies. Jew inkella tal-anzjani is-sajżis it-tip ta' ħwejjeġ li nsib. Mela, speċifikament irridu ngħidu isma' jekk jien llum size 16 u ddeċidejt illi daqshekk xbajt m'iniex komda, għal xiex ħan immira però. Ngħid pereżempju jiena rrid nasal biżmien size 12. U iktar ma tkun speċifika. Tan-nisa, imma jekk imorru għal double XL li huwa allarmanti. Ekku. Għandek tiġi large. Pereżempju, illi tagħmel target illi inti komdu bih. Mela jiena hemm min jgħidli pereżempju ara, tgħid mhux ħan iġi xi Ronaldo, xi six pack u hekk, tagħmel ħażin illi jekk inti anka struttura differenti minn ta' Ronaldo. Mhux hekk isek kważi taqtalu rasu u tagħmel rasek u tgħid ara. Għax kull ġisem huwa differenti. Imma inti
ejja nibdew minn hemm, fl-aħjar tiegħek. Imqar nibdew minn hemm, kif kont? Kemm kellek weight inqas? X'sizes kont ilbes? U jekk xejn, immira li terġa' tiġi kif kont fl-aħjar tiegħek. Imma ssib min kif anka ġieli inwieġeb nies li jakkużawk li daħlu lili miegħek. Sewa. Imma ma niddejjax. Għax nemmen f'dak illi tgħid inti. Illi qegħdin impoġġu n-nies f'keffa waħda. Ekku. U ssib min kemm il-darba kelli konverzazzjonijiet miegħu wkoll fuq il-Messenger. Fejn fost l-oħrajn, pereżempju, ġieli kif qed titkellem inti, ġifieri Matteo seri tiġi il-kulħadd, l-irġiel larġ u n-nisa 12. Agreed. Mela aħna tagħna, ekku ġan, l-appell tagħna ikun dejjem ħandaħħal lilek anke mela. Għal minnu skomdu, għal min qed jeqret, għal min qed jgħid għandi diżżaq u ma nafx ħan nagħmel biha. Għandi ruxmata ħwejx fil-gwarda robba u mhux jiġuni. Minix qed norqod komda bil-lej, qed nitla' taraġġu naqta' nifsi, qed juġani lejn qed juġani law. L-appell tagħna huwa għal minnu skomdu u mdejjaq. Jekk inti kuntenta, xort għandi riservi tiegħi għax il-bniedem di natura huwa egoist ġan. Mela forsi jiena kuntenta, però jiena mhux qed nirrealizza li l-ammont ta' xaħam li għandi jiena jista' jkun mhux detriment għalija biss, għax għalija ma jimpurtax għal tal-familja. Illi jekk jiena ħanimrat, jekk jiena l-ħares qatt qomt filgħodu tajba, imma sa filgħaxija ħallej din id-dinja, jew qomt filgħodu tajba u sa filgħaxija qiegħda l-isptar, lil min affettwajt ukoll. Mhux lili biss, lil ta' madwari. Allura fejn jidħol xaħam żejjed, iva, jiena tal-opinjoni illi kulħadd irid inaqqas minn dak ix-xaħam. Għax hekk mhux għaddera għall-emozzjoni u għas-saħħa. Naqblu. U dawk in-nies illi speċjalment iddeċidew qalu isma' jien għandi bżonn ninbidel, mela l-ewwel pass kif semmejna kien illi inti tajt le jiena xbajt, jiena daqshekk, jiena minix komda kif jien, ma naċċettax ruħi iktar hekk, irrid nimxi l qudiem minn hawn. U li number 2 tiffissa mhux tossessjona ruħek ġifieri tagħmel stampa ċara ta' fid-dettall kif tixtieq li tasal. Mela tajt pereżempju nixtieq nilbes dak is-sajż, nixtieq inħossni enerġetika, irid ikun pożittiva u mbagħad it-tabib u joħroġ li. Jiġifieri dak huwa l-ewwel metodu. Dak huwa le, kważi qatlek 22 diġà jiena, 2 minn 5. U dawk huma l-aktar 2 importanti. It-tielet wieħed ħajkun illi bħal relazzjoni wasal iż-żmien li temm relazzjoni ma' xi ħadd partikolari illi huwa t-sokkor. Dak it-sokkor tħallih xi jidħollok aktar f'ħajtek. U għal-bidu ħatajt il-aħwa kemmi diffiċli din, tamlu darba 2, 3, 4, studji sabu illi kwalunkwe drawwa ħatiġi żviluppata fit 3 ġimgħat. U kwalunkwe vizzju jinqata fit 3 ġimgħat. Mela jekk inti ħatidra tellimina t-sokkor, dak huwa shortcut vera fast ta' kif inti tara bidla mill-ewwel fid-dera u fis-saħħa. Ċumbum, bidla instanti, tajjeb, u min jemminlek daw id-diet pills. Ħan nipprova rax dan xi pillola ġejja mill-Amazon min jaf kemm tnaqqasni di, u fil-verità jsibu illi jekk ma jagħmlux biżejjed exercise u jekk ma jiklux sew ħajbqgħu fejn kienu bidil pillola tal-Amazon, imma it-sokkor malli naqtawh iwa ir-riżultat huwa kważi maġiku. Daqshekk jagħmel ħsara fil-ġisem, daqshekk jagħmel ġid malli inti taqtaw. Dik importanti. Mela, drawwa oħra trid tkun ara kemm tajba di ġan, illi tinsa illi inti tkun bid-dieta. Għax għal ħafna nies u nifhimhom li tkun bid-dieta ġifieri, Melissa, daqshekk ħaġin, daqshekk laħam, daqshekk ħaxix, nikol qisni fenek jgħidulek. Meta inti dak li ħadd tagħmel ikun parti minn ħajtek, u parti minn ħajtek ukoll għandek inkluż l-exercise. Għax qed tagħmel l-exercise għandek bżonn tiekol ammonti daqsxejn mhux ħażin. Ħalli inti issostni titma' lil-muscle toning tiegħek. Mela, meta ħna naraw mara jew raġel iffurmat, dak li jiffurmaw huwa il-muscles. Parti ovvjament mill-anatomija tal-ġisem. Issa jekk dawk il-muscles aħna ma ntuhomx jieklu biżejjed, dawk ħajibdew jiċkienu, jiċmermru u anke min jgħidlek qed niġi aktar segi, aktar qisni borża. Mela, ġismek inti tibtitimgħu biżejjed jekk qed tagħmel l-exercise. Għax jekk m'intix tagħmel l-exercise, l-unika triq li għad baqalek hija li hija tagħmel dak id-dieta. Illi inti tajt isma' jiena kont niekol ċertu ammont u kull ma se nagħmel ħa niekol inqas. Inti qed tħossok qed tiċċaħħatek. Ma jkunx aħjar illi inti daħħal aktar exercise, ħalli tifforma aktar u fl-istess ħin grazzi għalhekk iħallik tiekol aktar. Issa aktar minn xiex. Aktar mhux aktar ġelati
u aktar burgers. Alright. Aktar pereżempju ngħidu porzjoni kbar ta' pereżempju laħam, ħut, laħam abjad, laħam aħmar, għaliex li ħaġin, patata, żejta żebbuċa. Imma jekk inti qed tagħmel l-exercise iwa tista' tieħu ftit iktar. Jekk mhux qed tagħmel l-exercise, l-unika għażla li għandek li jkollok tnaqqas. U għal ħafna nies dik iddejjaqhom u ma ntihomx. Ġifieri jekk tħobb tiekol. Ekku. U ovvjament tħobb lilek innifsek, għamel l-eżerċizzju. Għamel l-eżerċizzju x'ħajnek f'kull qatt. Anti kont futboler ukoll ġan, naħseb ta' Atleta aktar milli futboler. Atleta, skużani, illi anke meta inti kont tagħmel dak l-isport, bla ma trid. Tikol kemm tikol. Il-problema meta waqaf. Ekku. Tikol kemm tikol mhux qed ngħidlek li tajjeb, imma xorta kont taħarqu. Jiġifieri dik hija punt importanti. L-aħħar tnejta malajr, mela, meta inti mbagħad ħadd tikol xi ħaġa guilty, tgħid illum ħriġtu ħadd żewġ ta' tsimbit, jew illum ħriġtu ħadd deżerta wara l-ikel, int ħadd tħossok ħafna inqas guilty. Għax taf li fil-bqija tal-ġimgħa rsistejtlu. Ftemna. Dik waħda. Ġifieri dik hemm motivazzjoni għaliha. Mhux biss metodu, anke motivazzjoni. Ġan, hemm lokal kollox. Jekk inti tgħid mit-tnejn sal-ħadd ħanikol eżatt, ħataqbiżlek u ħatolli kollox. Jekk tgħid mit-tnejn sal-ħadd bil-fors irid nagħmel l-exercise, ħataqbiżlek u ħatolli kollox. Għandna bżonn break minn kollox. Issa min jgħid li xorta nħobb nibqa' attiv. Il-weekend, per eżempju, flok ma mmur il-ġim, jew ġu xi studio mal-grupp ta' ħbib li għandi, immur nimxi. Xorta huwa active rest jgħidulu, tibqa' tiċċaqlaq xorta u xorta ħadd tagħmel il-ġid. Imma tvarja, tbilden naqra l-ambjent. U la semmejtu diġà kemm huwa tajjeb illi dak li nagħmluh f'sens ta' għaqda, f'sens ta' grupp. Għax int ħadd tagħmel kuraġġ bħadd ieħor, ħajkollok min illi beda għar minnek u forsi llum tammiraħ u tammira tal-progress li jagħmel u ħajkollkom goals simili. U din importanti li qed tgħid. Kruċjali. Inti tirrepetiha kemm il-darba, però tiskanta kemm tagħmel differenza anke meta ġifieri nara illi mill-15 ta' Jannar nibda nikkontrolla sew x'niekol. Tagħmel differenza anka ma' min tkun. Ġifieri jkun hemm nies li jkollok letteralment tal-ilhom il-bieb u tgħidulhom isma' ma nistax niltaqa' miegħek. Jiena ħanejdlek oħra ċan, inti involut fil-politika. Issa immaġina jiena l-familja tiegħek ma nafix. Però inti titkellem fuq politika jgħidulek u ġan dejjem politika int. Imma jekk tmur il-klabb tal-politika, kulħadd ħajtkellem fuq politika. Tmur fejn tmur. Jekk futbol, jekk nitkellem fuq il-futbol id-dar jien jgħiduli l-Anġli. Kulħadd ħajaqbada fuq il-futbol. Imma jekk tmur il-klabb tal-futbol, kulħadd ħajtkellem fuq il-futbol. Allura wieħed irid joqgħod attent li meta irid ikun iffukat għall-anijiet tiegħu, ikun ma' nies li għandu ikun magħhom. Eżatt. Però din diffiċli, Bla dubju. Ġifieri meta inti tiġi f'sitwazzjonijiet fejn tkun imdorri għax iktar komdu, ngħidu kif inhi, illi laħna minn dużar dejjem tawna zokkor. Eżatt. Le, bħal kwalunkwe vizzju. Dak li jkun ħajdlek jiena ħammur nieħu kafe u ħanitfalu zokkor pereżempju. Trid taqta' ma' min tiltaqa'. Ukoll jew inkella tittajt isma' jiena għalija hija aktar importanti jiena kif inħossni u kif nider milli dawk il-ftit sekondi nieħu gost bit-sokkor. U apparti minn hekk ngħidlek oħra ġan, illi meta inti qed tkun f'ambjent ta' grupp ma tistax inti attwalment tibdel il-ġenituri minn huma, dak mhux ħatibdilhom, imma iktar ma tqatta' ħin ma daw it-tip ta' nies illi għandhom goals bħal tiegħek aktar ħatiret id-drawiet illi għandhom huma wkoll. Mela jekk huma qed jagħmlu progress jitilfu x-xaħam, int li tista' huwa tiret minn għandhom x'jagħmlu x'ma jagħmlux, ħalli inti bħalhom ukoll taqbad l-istess triq. Dan huwa kunċett li jsir kullimkien każin ta' banda, futbol, politika, għamel x'tagħmel, għamilha l-aktar ma' min tixtieq tkun bħalhom. Ftemna. Grazzi ħafna għalek għamela miegħek. Semana l-floor manager? Semana u kif il-sabiħa li ma nistgħux inġibuh jippoża għalkemm prova impressjona lill-kamera lady tagħna Amanda. Blond moll illum. Nagħmluh bħalu tajb. Ija, dak hija blond ebed jolli lon u jippużala. Ovvjament il-kamera lady tagħna qabdet niżlet lingwanti minn idea tagħtu tnejn ġew iċċu u qaltlu ħallini lem. Violenza. Qatt fadallu jrid jibda jaħdem iktar. Violenza. Però qed titina l-kelma li minn għada ħatibda timxi. Millum stess. Min nistax ħajmxi l-barra. Le, ħajmxi l-qoddim mill-lejla. U tkun tista' segwih fuq Facebook ħajbda itina. Ija, update. Ija, ovvjament. Selfies fil-mela. U ħajkunu hashtag kuċlu unleashed. Sewax is-solt ikun dejjem marbut. Ħamorru għal